Xorta waħda nibqa' ngħid illi f'pajjiżna għad għandna mhux biss kontroll tajjeb tas-sitwazzjoni, imma meta tikkumpara ma' pajjiżi oħrajn, iva ħares lej diversi pajjiżi mhux biss fil-kontinent Ewropew, imma lil ukoll ma prinċipalment nifukaw fuq x'qed jiġri fl-Ewropa. Hekk sostna l-Prim-Ministru Robert Abela f'intervista li saritlu fuq il-Midja Laburista mill-preżentatur John Bandi dan għalkemm il-ġimgħa fil-Bulettin Mediku is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika Charmaine Gauci qalet li pajjiżna bħalissa huwa t-tielet l-agħar fl-Ewropa brata allarmanti ta' mwiet ta' 2.2 bi 15 il-mewta fl-aħħar 10 ijiem. Bħalissa iva il-14-day cumulative number of deaths per 100,000 population għal Malta hija 2.2. Li iva hija rata li hija għolja, għalina rata ta' 2.2 rridu naqsuha għaliex kull persuna li jitlef ħajtu huwa prezzjuż għalina u rridu naraw kif nistgħu nevitaw. Intant fl-isfond ta' dan kollu, Robert Abela insista li Malta fl-aħħar jiem rat tnaqqis fir-rata ta' infezzjonijiet. Inti semmejt rata ta' numri ta' infezzjoni, jekk f'dawn l-aħħar jiem kienet inqas. Dan meta iżda fl-aħħar ġimagħtejn kellna 743 każ ġdid u dan meta wkoll f'April, Mejju, Ġunju u Lulju kellna rata ta' infezzjonijiet ferm aktar baxxi minn din iċ-ċifra tal-aħħar ġimagħtejn. Pajjiżi bħal Urugwaj, Gambja, il-Vjetnam, l-Alġerija u Ċipru għandhom rata ta' mewt aħjar minn dik ta' Malta. Robert Abela mill-ġdid kompla fuq dak li qal il-Ministru tal-Edukazzjoni fejn tenna l-darba darbtejn l-realtà hi li fl-iskejjel se jkun hemm l-infezzjonijiet. Realtà hija li ma tista' tagħti ebda garanzija li mhux se jkollok każijiet ta' studenti li taqbadhom il-COVID-19. Intant, Robert Abela ammetta li b'dak li seħ f'dawn l-aħħar snin, ir-reputazzjoni ta' pajjiżna ħadet daqqa kbira. Nibqa' naddaf isem pajjiżna li Madankollu ħarab milli jgħid x'azzjoni se jieħu dwar Joseph Muscat bl-aħħar stqarrija ma' Net News dwar il-konsulent u l-eks mexxej tiegħu tkun li Muscat diġà ħallas prezz politiku kbir meta rreżenja minn Prim Ministru b'indikazzjoni li dan kollu kien biżejjed.